Inselmilkom. Illum il-ġimgħa 29 ta' April, festa ta' Santa Katerina ta' Siena, waħda mid-ditturi tal-Knisja u patruna tal-Ewropa. Nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Iċċelebraw illum il-festa ta' Santa Katarina ta' Siena, dottura tal-Knisja, li hi wkoll patruna tal-Italja u patruna tal-Ewropa. Santa Katarina ta' Siena twildet fl-1347, daħlet terzjarja Dominikana, kienet bniedma ta' spiritwalità kbira, fil-fatt ħallit anki diversi kitbiet ta' spiritwalità profonda u ħadmet ħafna għall-għaqda fil-Knisja u għat-tiġdid tal-Knisja fi żmien li kien diffiċli ħafna l-Knisja. Fil-fatt ħabbet ħafna lill-Knisja u sabet anki kif tgħin lill-Knisja tiġġedded, però mhux billi tgħid kontra l-Knisja, imma billi anzi taħdem u soffri għal-ġid tal-Knisja. Mietet ta' 33 sena, imma dan iż-żmien hekk qasir tat kontribut kbir ħafna lill-Knisja Kattolika. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi flant l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulli Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulli Iben waħdini Ġesu Kristu, mulli Alla ħaruf Alla bil-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana, inti li qed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla inti ħeġġiġt bimħabba tas-sema lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena fil-kontemplazzjoni tal-passjoni tal-mulej u fis-servizz li tat lill-Knisja tiegħek. Għamel bit-talb tagħha lill-poplu tiegħek miġbur xirka waħda fil-misteru tal-ġisem mistiku jikseb ferħ għal dejjem fid-dera tal-glorja ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, dini l-aħbar li smajna mingħand Kristu u li qegħdin inxandrulkom li Alla hu dawl u li ma hemm ebda fih dlam. Jekk ngħidu li aħna mseħbin miegħu imma nimxu fid-dlam, inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux is-sewwa. Iżda jekk nimxu fid-dawl, kif inhu fid-dawl hu stess, aħna nissieħbu flimkien u d-demm ta' Ġesu Kristu Ibnu inaddafna minn kull dnub. Jekk ngħidu li ma għandniex dnub, inqarqu bina nfusna u s-sewwa ma jkunx fina. Jekk nistqarru dnubietna,
u fidilu ġust, hekk li jaħfrilna dnubietna u jnaddafna minn kull ħażen. Jekk ngħidu li ma dnibniex, inkunu qegħdin ingidbuh u kelmtu ma tkunx fina. Uliedi, dan qiegħed niktibulkom biex ma tidinbux. Imma jekk xi ħadd jidneb, aħna għandna difensur quddiem il-Missier, Ġesu Kristu l-Ġust. Huwa hu tpattija d-dnubiet tagħna u mhux għal tagħna biss, iżda wkoll għal dawk tad-dinja kollha. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lil Alla. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej kull ma hu ġo fija, birek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer dnubietek kollha, li jfejjaq il-mard tiegħek kollu, li jifdil ħajtek mill-ħofra, li jdawrek bit-tjieba u l-ħniena. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħaninu ta' qalb tajba l-mulej idum biex jadab u kollu modrija. Mhuwiex dejjem jitlewwem, anqas dejjem jinkorla. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Bħalma missier iħenna l-uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu, għax hu jaf mniex aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Il-ħnina tal-mulej minn dejjem sa dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u l-ħaq tiegħu ma' wlied u liedhom ma' dawk li jħarsu l-patt tiegħu u li jiftakru fil-preċetti tiegħu biex iħarsuhom. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Imbierek, Missier sit is-sema u l-art, talli int dawn il-ħwejjeġ għarrafthom lil minu ċkejken. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek Missier sit is-sema u l-art, talli inti dawn il-ħwejjeġ ħabejthom il-min għaref u lil min jifhem u għarrafthom lil min ċkejken. Iva Missier għax ikkoġob ir-rida tiegħek. Kollox kien moti lili minn missieri. U ħadd ma jara fil-liben li fil-missier, kif ħadd ma jara fil-missier li fil-liben u dak li liben irid jarrafulu. Ejju għandi intom il-kol li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom u fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu mistrieħa ruħkom għaliex il-madmat tiegħi ħelu u t-tol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Dawn il-ħwejjeġ għarrafthom li ċkejknin. Dini il-kelma li jgħid Ġesu llum tal-Evanġelju skont San Mattew meta jfaħħar il-missier jgħidlu nfaħrek Missier il għaliex dawn il-ħwejjeġ ħabejthom lil min għaref u lil min jifhem u rejthom għarrafthom lil min ċkejken. Fl-Evanġelju skont San Luqa nsibu din l-istess silta hemm miktub li Ġesu kien mimli bil-ferħ li ġej mill-Ispirtu Santu meta qal dan il-kliem.
U fil-fatt jgħidu ftit wara li jibgħat 72 dixxiplu b'missjoni u dawn jiġu lura kollhom ferħana illi qdew dil-missjoni li tom Ġesu. U mbagħad jgħid tal-kliem Ġesu. U jgħid għarrafthom il-minu ċkejken. Il għaliex jekk aħna naraw il-kelma ta' Alla, ħafna drabi naraw il-Alla jaħdem permezz ta' minu ċkejken, ta' minu umli. Ġifieri, Alla jaħdem ħafna drabi permezz ta' min mhuwiex imkabbar bih innifsu, ma jintefaħx. Ma jaħsibx li dak kollu li jsir ħireġ mill-erf tiegħu jew tagħha. U għandu qalbu miftuħa għal dak li jrid Alla. Alla jaħdem permezz ta' dawn. Llum meta nagħmlu l-festa ta' Santa Katarina ta' Siena għandna eżempju ta' dan. Din għexet 33 sena kienet marbuta tassew ma' Alla, qalba miftuħa għalih, u jekk aħna niċċelebrawha bħala dottura tal-Knisja, l-erf tagħha kien ġej minn Alla, mhux sempliċement minn moħħha, imma daqskemm kienet maquda miegħu. Hawnhekk Ġesu jagħmel żewġ stediniet tal-Evanġelu li smajna llum. Ejjew għandi u tgħallmu minni. Nixtieq li naħsbu ftit fuq dawn, għax tant huma taġi tal-ħajja tagħna. L-ewwel nett jgħid ejjew għandi intom ilkoll li tinsabu imħabtin u mtaqlin. U min mhuwiex imħabbat u mtaqqal kultant fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja. Inċert li intom li qed issegwu il-quddiesa ħafna minnkom tinsabu mħabtin u mtaqlin, ġieli minħabba mart, jew tagħkom jew tal-familjari tagħkom minħabba problemi tas-saħħa, jew inkella minħabba nkwiet personali jew familjari, jew minħabba diffikultajiet li għaddejjin minnhom, minħabba anke l-problemi li nisimgħu fid-dinja, din il-ħsara li qed issir anke fil-gwerra fl-Ukrajina u t-teddida għall-gwerra anke dinjija. Aħna ninsabu ħafna drabi mħabtin u mtaqlin. U l-mulej l-istedina hija ejjew għandi. Illa li aħna fih insibu il-mistrieħ għal ruħna. Qalbna tistrieħ fih u jagħtina tassew il-paċi f'qalbna. Minkejja iċ-ċirkustanzi diffiċli li nkunu għaddejjin minnhom. Għalhekk din hija stedina tassew taġi tal-ħajja tagħna. Imbagħad jgħid Ġesu wkoll tgħallmu minni. U nafu aħna li ħafna x'titgħallem minnu fl-Evanġelju, imma jgħid tgħallmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli. U kliem li fakkarna ħafna fl-aħħar ċena, meta niżel jaħsel saqajn id-dixxipli tiegħu u hemmhekk qalilhom jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien hekk tagħmlu intom ukoll. Kliem ieħor li jfisser tgħallmu minni. U nafu kemm tiswa jekk aħna nitgħallmu minnu nkunu ta' qalb ħelwa u umli. Persuna ta' qalb ħelwa u umli tgħin biex ikun hemm is-serenità madwar għall-paċi, ma tnaffarx in-nies, imma tagħti appoġġ lin-nies. U nafu kemm importanti dan anke mill-esperjenza tagħna meta naraw eżatt il-kontra kultant ta' dan. U pereżempju kultant kummenti fuq il-online, fuq is-social media, ikunu eżatt il-kontra ta' dak-kliem ta' Ġesu flok qalb ħelwa tkun qalb jibsa jew qalb ħadra. Flok qalb umli tkun arroganti. Nafu xi ħsara tagħmel meta nġibu ruħna hekk. U għalhekk nitolbuh il-mulej propju biex jgħinna ħankunu bħalu ta' qalb ħelwa
u umli. Jagħmel ġid lilna nagħmlu l-ġid il-dawk li nkunu madwarna. Jien nixtieqkom tinnotaw ħaġa wkoll kif Ġesu f'dawn iż-żewġ affarijiet li jsemmi jagħmel stediniet ejjew għandi u talmu minni. Il-klim tiegħu qatt mhu impożizzjoni jiddetta, jiġifieri jgħid tridu tiġu bil-fors u tridu titalmu minni bil-fors. Qatt ma jagħmel hekk Ġesu. Jastedina biex aħna nistgħu jew nilqawha jew nirrifjutawha. Ma nafu x'ġid tagħmel lilna meta l-kelma tiegħu aħna nilqawha u ngħixuha. Nitolbuh illum din il-quddiesa, nitolbuh biex aħna dejjem immorru għandu u nitalmu minnu, biex aħna mmorru għandu ħalli fih insibu l-mistrieħ għar-ruħna u biex hu jgħallimna tassew inkunu ta' qalb ħelwa u umli. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tina grazzja mulej aħna dejjem niġu għandek biex fik insibu l-mistrieħ għar-ruħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej għejna biex aħna nitalmu minnek inkunu ta' qalb ħelwa u umli nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fil-festa ta' Santa Katarina ta' Siena nitolbuk mulej għal dawk kollha li jaħdmu għat-tiġdid tal-Knisja biex jaħdmu bl-ispirtu tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu speċjalment għal dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej biex aħna dejjem nożżu il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej il-vittma tas-salvazzjoni li aħna sejrin nofrulek fil-festa ta' Santa Katarina ta' Siena biex fuq it-talim u t-twissijiet ta' din il-Verġni Qaddisa inroddulek ħajr alla veru b'ħeġġa dejjem akbar bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruhom għal Kristu minħabba satna ta' smawiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb. Għax bija int terġa' sejjaħ lil bniedem għal qdusija li fiha sawartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġel kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismawet l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Birek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Ta' lid-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli, ma' San Ġusepp, ma' Santa Katarina ta' Siena u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltratek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru minn uħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin jintawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Dalli kien qaddis Mulej li ħadna mill-mejda tas-sema kien ukoll li żomm ħajja fuq l-art lill-Verġni Santa Katarina ta' Siena. Għamel li bis-saħħa tiegħu aħna niksbu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nirroddu ħajr lil Alla. Ir-Rożarju l-barka sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-moment ta' tal-pallum. Għada s-sibt il-Knisja f'Malta se jkollha 5 diakni ġodda, 3 seminaristi u 2 reliġjużi. Il-quddiesa tal-ordinazzjoni djakonali se ssir fid-9:09 ta' filgħodu fil-Konkatedral ta' San Ġwan il-Belt u se tixxandar fuq knisja.mt u newsbook.com.mt. F'dawn il-jiem inżommuhom fit-talb tagħna. Grazzi u nsemmilkom.
Santa Katarina ta' Siena hija l-patruna tal-Ewropa. Nofru dan ir-rożarju għal poplu li jagħmel parti mill-Ewropa, l-poplu tal-Ukrajina, għad-batija li għaddej bħalissa minħabba l-invażjoni, għal dawk kollha li huma vittmi, għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor jeħtieġu l-għajnuna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna ejna u jaqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġener erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta sija Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, ħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tantana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġener erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, ħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmijek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek, Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, s-saw fissija tal-mewtana, amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għaffrinna dobietna, ħarisna minnar tal-infern u ġenera kolla u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija imbirkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna u Ġesu għaffrina dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera kollha u dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru ta' tbatija meta Sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina
daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera l-reħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marijo Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna
U Ġesu offrinna dobiet ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lina dak l-għajnien tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-firma tal-Papa missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kif birkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben għandna li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-immiktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Malla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa intlaqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija
lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Santa Catarina ta' Siena, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk ninħossu fina blajda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.